One News jiżvela dettalji dwar ħatriet u konsulenzi mogħtija minn gvernijiet nazzjonalisti lil persuni qrib tal-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Fost dawn hemm 3 avukati li kienu jaħdmu fid-ditta legali Ganado and Sammut Advocates fejn Simon Busuttil kien wieħed mid-diretturi tagħha għal 13 sena sħaħ. Fost l-avukati li ħadmu f'din id-ditta legali ma' Simon Busuttil kien hemm l-avukat Rita Mifsud. Mifsud għamlet 7 snin taħdem f'din id-ditta legali tal-Kap tal-Oppożizzjoni bejn l-2003 u l-2010. Mifsud hija kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista fin-Nadur u kienet ukoll membru tal-Eżekuttiv tal-Moviment Nisa Partit Nazzjonalista. Tul l-aħħar 2 leġislaturi ta' gvernijiet nazzjonalisti, Rita Mifsud natat kemm karigi f'bordijiet tal-gvern kif ukoll konsulenzi. Fl-2007 Mifsud poġġiet fuq il-bord ta' dar il-Mediterran u ta' dan tħallset aktar minn 1,500 euro. Sena wara tpoġġiet fuq il-bord tal-Gozo Channel kariga li okkupat sal-2012 fejn tħallset aktar minn 28,000 euro. Is-sieħba professjonali ta' Simon Busuttil intażlet ukoll bħala konsulenta legali għal dar il-Mediterran għal konferenzi u għal aġenzija Appoġġ. Janine Gilio hija avukat oħra li bejn l-2004 u l-2005 ħadmet ma' Simon Busuttil f'Ganado and Sammut Advocates. Bejn l-2006 u l-2009 hija kienet konsulenta għal Ministeru responsabbli mill-familja u l-qasam soċjali, waqt li bejn l-2008 u l-2012 tpoġġiet membru fil-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura fejn tħallset aktar minn 12,000 euro. Involut ukoll ma' Simon Busuttil f'Ganado and Sammut Advocates kien hemm l-avukat Simon Testaferrata. Fl-2003 Simon Testaferrata kien inħatar chairman tal-Bord tal-Kummissarji Speċjali, kariga li reġa' nħatar fiha fl-2005 u fl-2006. Fl-2007 Testaferrata tpoġġa fil-Bord tal-Kooperattivi fil-kariga ta' segretarju, kariga li żamm sal-2011 u għaliha tħallas aktar minn 7,000 euro. Fl-istess ħin taħt gvernijiet nazzjonalisti, Simon Testaferrata kien ukoll konsulent fih dan il-Ministeru għall-Ekonomija u konsulent fih dan il-Ministeru għall-Kompetitività u Komunikazzjoni. Eventwalment Simon Testaferrata flimkien mal-avukat Peter Fenek, persuna oħra qrib ħafna ta' Simon Busuttil u tal-Partit Nazzjonalista, waqfu flimkien ditta legali oħra. Fl-aħħar sigħat One News vela kif taħt gvernijiet nazzjonalisti l-avukat Peter Fenek tħallas 321,000 euro għal ħatriet li ngħata f'bordijiet u għal kuntratti ta' konsulenza legali.